L-4 filgħaxija l-artisti u daw kollha li jaħdmu fis-settur ta' divertiment kellhom jingħaqdu f'dimostrazzjoni fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Madankollu l-permess għal din id-dimostrazzjoni kien rifjutat da minkejja id-dimostrazzjoni ta' seksikta kienet pjanata li tkun protesta paċifika bil-miżuri kollha ta' mitikazzjoni inkluż id-distanza soċjali. Net News saqsa lid-Deputat Prim Ministru dwar dawn l-artisti u kif dawn tħallew fil-għama b'Fern ikkonferma li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jingħataw xi forma ta' għajnuna iżda ebda ħiel dwar meta jistgħu jibdew joperaw. Fil-ġranet li ġejjin ottimist li nkunu nistgħu nagħlqu d-diskussjonijiet ma' l-stakeholders nkunu nistgħu nħabbruha. L-artisti l-4 filgħaxija fis-7:30 xorta waħda sabu mezz biex jingħaqdu jsemgħu leħinhom kif għamlu attività virtwali bit-tama li l-messaġġ tagħhom ikun mismuħ mill-Gvern.